Wed oħra tal-gvern li spiċċat taret marrieħ. Iktar kmieni din is-sena l-gvern kien wiegħed li sal-aħħar ta' din is-sena se jkun qed jagħti lil dawk il-persuni kollha li għandhom sa 35 sena apparat biex jiċċekkjaw il-livelli ta' zokkor. Iżda minflok il-gvern ħabbar li dan l-apparat se jkun qed jingħata biss lil dawk li għandhom sa 23 sena. U allura dawk li għandhom bejn it-23 u l-35 sena ma jistgħux jibbenefikaw minn dan l-apparat. Bil-gvern stess qed joħloq din id-diskriminazzjoni. Dan ifisser ukoll li l-gvern mhux tal-li naqqas l-allokazzjoni ta' fondi għall-Istrateġija Nazzjonali tad-Dijabete fl-aħħar budget minkejja li l-persuni dijabetiċi f'pajjiżna żdiedu iżda issa lanqas biss se jkun qed jagħti dan l-apparat għal monitoraġġ taz-zokkor, apparat li jfisser spiża ta' madwar 300 euro fix-xahar. Dan l-apparat bl-isem ta' Continuous Glucose Monitors u ta' importanza kbira għal dawk il-persuni li għandhom id-dijabete type 1, kif wieħed ma jkollux għalfejn kontinwament jiċċekkja l-livell taz-zokkor għaliex dan l-apparat jagħmel monitoraġġ waħdu. Il-Ministru tas-Saħħa Chris Fern fit-tweġiba l-mistoqsija parlamentari li saret mill-kelliema ġlieda kontra d-dijabete Claudette Buttigieg kien wieħed li sas-sena d-dieħla se jkun qed jagħti b'xejn dan l-apparat lil persuni kollha li għandhom bżonnu. Fi-stqarrija, l-Assoċjazzjoni Maltija tad-Dijabete qalet li tinsab disappuntata li l-Gvern Laburista mar lura minn kelmtu fi kwistjoni tant sensittiva. Kien għalhekk li l-Assoċjazzjoni appellat lill-Gvern biex jirrikonsidra d-deċiżjoni li ħa.